Faces of the Divine. Dan huwa l-isem ta' wirja li qed titella bi 33 pittura xogħol tal-artisti Mark Muscat u Francesca Attard. Wirja li tinkorpora fiha pitturi biex bijat ta' numru ta' qaddisin li kienu interpretati minn modelli. Kull kwatru esebit jaqsam mal-viżitatura mod sostanzjali ta' espressjonijiet artistiċi kif spjega l-pittur Mark Muscat ma' dan l-istazzjon e kif żorna din l-esibizzjoni. Karatteristika ewlenija tal-pitturi hi l-proċess li minn idea f'moħħ l-artist twassal għal dak li wieħed jara b'għajnejh permezz tal-akrilika fuq it-tigla wara sigħat twal ta' ħidma b'tant dedikazzjoni u reqqa. Muscat spjega kif wara li jkun magħżul is-suġġett li se jiġi mpitter jagħmel ir-riċerka neċessarja sakemm imbagħad isib il-mudell adattat li jitlibbes ħwejjeġ li jkumplementaw is-suġġett biex bekk ikunu jistgħu jittieħdu numru ta' ritratti lill-modelli. Kif nażlu ritratt tgħin anke il-kuratriċi tagħna Valentina Lupo. Nibdew naħdmu fuqha nagħtu preparation tajba lit-tila bil-ġibs u mbagħad nagħmlu d-disin il-background u nibdew nimlew bil-kulur bażiku. Ikun naqra raf biex naraw kif ħajkunu l-bilanċi tal-kuluri, dlamijiet, dellijiet. Kif naraw li nkunu sodisfatti nerġgħu nibda nagħti biċċa il-figura bl-abjad u nibda nagħti diversi saffi ta' żeba sakemm noħorġu l-prodott finali u l-irfinar. Fil-fatt Muscat ħallat iż-żeba b'mod dirett fuq it-tila. F'din il-wirja jispikaw ukoll il-pitturi ta' Francesca Attard li qed tissibixxi numru ta' pitturi li iżda ikunu għaddew minn proċess differenti minn dak tal-pitturi ta' Muscat, għalkemm iż-żewġ artisti jaħdmu xorta flimkien biex jikkumplementaw lil xulxin f'esibizzjoni bħal din. Tuża s-sistema tal-faham u l-grafite fuq karta toħroġ id-dettall impeccabbli meta ma jkollokx kulur l-attenzjoni tkun fuq it-tessuta tad-drappo tal-anatomija. Tibda timla u mbagħad biex joħorġu aktar il-highlights iżżid xi akrilika bajda biex jinqala iktar. Din il-wirja tinsab fi triq l-Indipendenza fil-Mosta biswit il-Kappella ta' San Silvestru u se tibqa' miftuħa għal pubbliku sa 30 ta' Diċembru mid-9 ta' filgħodu sa nofsija u mill-4 sa 9 ta' filgħaxija. Dan b'differenza l nhar il-miliet meta l-wirja se tkun miftuħa sa 7 ta' filgħaxija.